Bħala pass ieħor fil-ġlieda kontra l-kriminalità organizzata se jitwaqqaf Asset Management Bureau. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għall-Ġustizzja Owen Bonnici spjega kif il-funzjoni ta' dan il-buro se tkun li jitraċċa u jidentifika l-assi li individwu jkun kiseb permezz ta' reati kriminali bħal traffikar ta' droga. Il-liġi tispjega li huma daw il-reati seri u dawk ir-reati seri li jaqgħu taħt dawk il-liġijiet se jkunu soġġetti għal dan l-Asset Recovery Bureau. Mela il-kriminal jaf illi millum il-qoddim se teħħrax il-ġlieda biex dak li jixtri frott il-kriminalità jkun jista' jiġi traced, jiġi irkuprat, jiġi managed u jittieħed favur il-gvern ta' pajjiżna. L-Asset Management Bureau se jiġbor fih entitajiet diġà eżistenti fil-ġlida kontra l-kriminalità, fosthom il-Pulizija u l-Financial Intelligence Analysis Unit. Filwaqt li d-direttur tal-Buro se tkun ir-Reġistratur tal-Qrati Kriminali. Il-Ministru Owen Bonnici se jaħi twaqif ta' dan il-Buro bħala pass importanti ieħor li jsegwi r-riforma fil-qasam tal-liġijiet ta' droga. Wedna li ħanamlu liġi li ħatkun ħanina mal-vittma ta' droga, però wedna wkoll li ħanħarġu l-ġlieda kontra traffikant pur ta' droga u mhux traffikant biss imma anke min jagħmel reati seri, kriminalità organizzata. U allura tinwaqfu dan il-buro li ħajkun għodda oħra għas-soċjetà biex tiġġieled il-kriminalità. Ir-regolamenti li se jwaqfu dan il-buro mistennija jkunu pubblikati fil-Gazzetta tal-Gvern fil-ġimgħat li ġejjin.